insellmilkom u nistedinkom għal 65 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Ġesu jagħtina kliem qawwi, stedina tħeġġiġa biex nikkultivaw fil-qalb tagħna l-imħabba mhux biss lejn kulħadd imma b'mod partikulari lejn l-edewwa u lejn min jagħmlilna id-deni. Qisu bħal donnu il-kelmiet qawwija ta' Ġesu aħna li nistgħu nġibu l-Vanġelu kollu quddiem għajnejna, iġibilna quddiem għajnejna ix-xena tal-mulej Ġesu mislub għalina fuq il-Kalvarju. Inħarsu lejn il-mulej Ġesu mislub għalina u nisimgħu il-kelma illi jagħtina l-mulej. Ħobbu l-edewwa tagħkom, għamlu l-ġid lil min jobodkom, birku lil min jisħedkom, itolbu għal min iżeblaħkom. Dan it-talim ta' Ġesu jieħu l-ħajja verament fil-persuna tiegħu u b'mod partikolari fil-persuna tiegħu misluba għalina. Lil min jagħtik bil-ħarta fuq ħaddek il-wieħed offrilu ieħor ukoll, lil min joħodlok il-mantar anqas m'għandek tiċħadlu il-libsa. Kull min jitolbok għatih u min joħodlok li jutiek titlobulux lura. Għandna d-dera ta' Ġesu mislub għalina illi jinsa lilu nnifsu kompletament u jingħata kompletament għalina, għal-fidwa tagħna, għal-maħfra tagħna, għas-salvazzjoni tagħna. Il-kliem ta' Ġesu jkompli ġibilna quddiem għajnejna il-misteru trement tal-imħabba tiegħu li tidher fis-salib glorjuż. Ħobbu l-edewwa tagħkom, għamlu l-ġid u isilfu bla ma tistennew xejn lura u l-ħlas tagħkom ikun kbir u tkunu ulieti l-għoli li jutwajjeb mal-ingrati u mal-ħażiena. Ħennu bħal mowħanin missierkom. Ħennu nistgħu verament nirriflettu bħalma ħenna lina l-missier bil-qawwa tas-salib ta' Ġesu. Ġesu jistedinna bħala disċipli tiegħu biex ma nagħmlux raġunament uman fir-relazzjonijiet tagħna mal-oħrajn. Imma li nsiru sinjal mera tal-ħniena infinita tal-missier illi tidher fih. Din hija sfida kbira. Għalhekk nitolbu il-qawwa tal-Ispirtu Santu biex dejjem nesperjenzjaw l-imħabba tal-missier li ngħatat lilna permezz ta' Ġesu u fir-relazzjoni tagħna ma' ħaddieħor nippruvaw inkunu xabħ ta' din il-ħniena u ta' din l-imħabba infinita. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.